Fit-48 siegħa l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kellu jibdel il-lingwaġġ tiegħu dwar ir-reazzjoni tal-Prim Ministru Malti għar-riżultat ta' referendum fir-Renju Unit. Fil-Parlament, it-tnejn filgħaxija tkellem b'mod differenti ħafna minn kif tkellem quddiem il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista is-Sibt filgħodu. Dakinhar qabel lill-Prim Ministru Malti mal-eks mexxej tal-UKIP Nigel Farage, politiku meqjus bħala estrem li kien wieħed mill-imħuħ ewlenin wara Brexit. Fil-fatt, id-dikjerazzjoni ta' Busuttil tant ħasdet lil kulħadd li spiċċat kienet kważi l-uniku punt irrapportat mill-laqgħa tas-Sibt biex Simon Busuttil spiċċa wkoll ikkritikat internament. Dan għaliex fl-laqgħa mal-kandidati fejn kellu jitkellem dwar standards spiċċa kien irrapportat għal mod kif esaġera u era wkoll huwa maqtuħ mill-poplu meta d-diskors realist tal-Prim Ministru interpretah bħala simili għal ta' Farage. U dan kollu bidel it-tonalità fil-Parlament u bil-Prim Ministru jibqa' jiddikjara l-istess pożizzjonijiet tal-aħħar jiem, Busuttil kellu jgħid li jaqbel miegħu. Fis-sustanza, Sur President, irrid ngħid li bħala oppożizzjoni naqblu mal-kliem illi għadu kif tenna il-Prim Ministru u mal-pożizzjoni li qiegħed jgħid illi ħa il-Gvern. L-pożizzjoni tal-Prim Ministru hija dik korretta kellu jammettija għal aktar minn darba. Dan wara l-pressjoni interna ma taqta' xejn fejn intqal lilu li għandu jirrimedja il-gaffe tas-Sibt. Jiena naqbel ukoll mal-Prim Ministru illi il-pożizzjoni tal-Unjoni Ewropea għandha tkun risposta kalma, m'hemmx għalfejn aġlu. L-għadda tad-dikjerazzjoni tas-Sibt minn Busuttil, il-Prim Ministru ddikjara wkoll li l-Gvern se jibqa' mal-familji u n-negozji u se jibqa' bideh fuq il-polz tal-poplu. Dan fil-waqt li Simon Busuttil huwa parti minn establishment u parti mill-elit politika li ma jifhimx dak li jridu n-nies u li huwa maqtuħ mir-realtà. Aħna mhux se nsiru xi elitisti, ser nibqgħu mal-familji u n-negozji, qal il-Prim Ministru.